Skont studju maħruġ mill-Eurostat pajjiżna għandu waħda mill-inqas rata ta' densità għolja fid-djar, b'rata ogħla iktar mill-Irlanda u Ċipru biss. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigaldes Sosna ma' News li dan ir-riżultat huwa frott il-ħidma ta' dan il-Gvern u jwassal sabiex ma' żmien tkompli togħla il-kwalità tal-ħajja. Spjega il-bosta inċentivi sabiex aktar familji jsiru sidien ta' djarhom, filwaqt li dawk li ma jistgħux jagħmlu dan għandhom alternattivi differenti f'suq tal-kera aktar sostenibbli. Il-fatt li pereżempju żgħażagħ tal-lum qed intuhom anke l-iskema tal-10% biex il-Gvern jgħinhom ħalli ta' żgħira jixtru wkoll proprjetà dik hija waħda mill-benefiċċji li qegħdin noffru. Il-fatt li llum qegħdin nagħtu wkoll għajnuna l min forsi ssepari kellha għandu l-fuq minn 40 sena imma m'għandux biżżejjed biex jixtri proprjetà waħdu jidħol semmi jew il-Gvern l-equity sharing dik ukoll hija skema ta' għajnuna sostanzjali l-iskemi tal-benefiċċju tal-kera li wkoll nies li ma jistgħu jaffordjaw li jixtru jew kellha jeħdu loan jikru mis-settur privat imma wkoll jingħataw għajnuna finanzjarja biex ikunu jistgħu laħqu mal-kera. Il-Ministru Galdes aċċenna li minkejja l-pandemija l-Gvern xorta waħda baqa' jipprovdi għajnuna. Il-Ministru sqar li l-ogħla rata ta' densità fid-djar f'pajjiżna jinstabu fil-binjiet tal-akkomodazzjoni soċjali li minħabba idħul baxx ma jkunux jistgħu jaffordjaw appartamenti oħra u għatenna li l-Gvern ilu jindirizza din id-densità għal snin twal. Għalhekk il-Gvern qed jibni wkoll numru ta' appartamenti ta' akkomodazzjoni soċjali biex inkomplu nsaħħu l-istokk ta' djar u anke ngħinu familji li forsi llum għandhom it-tfal tagħhom li ma jistgħux jagħmlu dik il-mobilità soċjali. L-ħsieb tagħna huwa li ngħinu familji bħal dawn jagħmlu l-mobilità soċjali imma wkoll jingħataw appartament ta' għajnuna min-naħa tal-Istat.